Il-persuni b'diżabilità għandhom jingħataw l-indipendenza vera u aktar kontroll sabiex ħajjithom tkompli titjieb. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista tul konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem għal persuni b'diżabilità David Agius flimkien mal-President tal-FOIPN Jamie Vella fejn tħabbar ukoll li s-sibt li ġej il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza konferenza nazzjonali bit-tema Ħudu irridni fidejkom. Il-persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom jinsabu fil-qalba nett tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Dan qasam li l-Partit Nazzjonalista aħna qed nagħtuh priorità politika ewlenija. Bħala Partit Nazzjonalista qed norganizzaw konferenza nazzjonali dwar il-persuni b'diżabilità biex nisimgħu u niddiskutu aktar mal-imġarrab u mal-esperti dwar dan is-suġġett mill-aktar delikat. Bit-titlu Ħudu irridni fidejkom. Hekk nibqgħu nfasslu aktar proposti dinjitużi, studjati u kkostjati li jiġdu l-impentana bħala partit u tal-kap tal-partit Dr. Bernard Grech għal persuni b'disabilità. Jamie Vella minnaħa tiegħu qal l-inizjattivi tal-Partit Nazzjonalista huma msejsa flimkien ma' dawk involuti f'dan is-settur biex dan il-qasam tant importanti ikompli jissaħħaħ. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista hija politika ibbażata fuq id-dinjità u d-drittijiet u fuq miżuri li jagħtu aktar assistenta u għodot lil familji tal-persuni b'diżabilità biex kun żgurat li kull wieħed u waħda jibqgħu fil-lokalità fejn twildu u trabbew. Bħala partit nemnu li rridni jistgħu jkunu fidejn il-persuni b'diżabilità permezz tal-edukazzjoni u x-xogħol. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jinsisti li Malta għandha bżonn Kummissjoni Nazzjonali tal-Persuni b'Diżabilità aktar b'saħħitha u li jkollha irridni f'idejha kif ukoll l-indipendenza li tirrapporta lejn il-Parlament u mhux lil ministeru partikolari. Intqal li dan huwa kruċjali li jsir biex is-CRPD ma tħoss li għandha obbligu lejn il-Gvern jew lejn il-Ministeru partikolari iżda l-impenn tagħha jissaħħaħ aktar favur is-soċjetà Maltija.